Fl-aħħar ġimgħat kien hemm żieda sostanzjali fost il-Maltin u l-Awċin fit-tħassib tagħhom dwar il-COVID-19 dan minkejja li l-Prim Ministru qed jipprova jwassal il-messaġġ li għandna għal xiex niċċelebraw. Gburi li nistgħu flimkien niċċelebraw. Survey tal-Malta Today juri li 53% tan-nies qed jgħidu li huma nkwetati dwar il-coronavirus, żieda mit-43% reġistrati f'Marzu li għadda meta l-pandemija faqqet f'pajjiżna. Minn Marzu l-hawn Malta reġistrat 6 imwiet kawża tal-virus u aktar minn 600 każ. Dan l-aħħar stħarriġ sar bejn il-11 u l-15 ta' Mejju mill-ġdid jikkonferma li n-nisa b'mod ġenerali huma ferm aktar inkwetati b'din il-pandemija, dan fil-waqt li l-ogħla livell ta' tħassib jinsab fost l-anzjani. Iċ-ċifri ġenerali juru li apparti 53% b'livell għoli ta' tħassib, hemm 41% bi tħassib ta' livell medju u 5.5% biss b'livell baxx ta' tħassib. Intant l-istess tħarriġ juri li huma ħafna dawk li anke jekk jiftaħ l-ajruport mhux ser ikunu qed isifru. L-indikazzjonijiet huma li jekk restrizzjonijiet tal-ivvjaġġar jitneħħew, kważi 3/4 tan-nies mhux lesti joħorġu barra l-pajjiż għal perjodu ta' sena. 73% qed jindikaw probabilità baxxa li jivvjaġġaw fit-12 xahar li ġejjin u kienu biss 13% li qalu li hemm probabilità kbira li jivvjaġġaw. L-ajruport se jibqa' żgur magħluq sal-15 ta' Ġunju b'sorsi differenti juru lejn l-aħħar tax-xahar li ġej hemm probabilità li jirritornaw it-titjiriet.